70 sena mill-eżodu tal-Palestinjani mingħajrhom l-Ambaxxata Palestinjana u l-Komunità Palestinjana f'Malta fakret dik magħrufa bħala l-ġrajiet tan-Nakba. F'lukanda ewlenija f'San Ġiljan, jum wara l-mewt ta' aktar minn 40 Palestinjan fil-medda ta' Gaza minħabba l-ftuħ ta' ambaxxata Amerikana f'Ġerusalemm, l-aġent ambaxxatur Palestinjan għal Malta wara s-solidarjetà mal-Palestinjani. L-aġent ambaxxatur Palestinjan Fadi Hanania irrimarka li storikament Malta dejjem appoġġjat il-kawża Palestinjana u rringrazzja lill-gvern preżenti li kompla adotta politika dinjituża fil-konfront tal-Palestinjani. U akkundanna bil-qawwa l-ftuħ tal-Ambaxxata Amerikana ġewwa Ġerusalemm u spjega kif il-vant ta' din il-belt qaddisa għandu jiġi rikonoxxut bħala parti mill-Istat Palestinjan biex bekk l-Iżrael u l-Palestina jkunu jistgħu jibnu stat sovran ħdej xulxin. Fl-istess ċerimonja li fakret kif 700,000 Palestinjan ħarab minn artu waqt il-ġlied li seħħ fl-1948 tkellem ukoll Edward Zammit Lewis. Iċ-ċermen għall-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet Barranin u Affarijiet Ewropej tenna s-solidarjetà tal-Gvern Malti mal-Palestinjani. Saħaq li aktar minn qatt qabel l-rwol tal-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda irrid jagħti direzzjoni biex dan il-konflitt ma jkomplix jeskala. Waqt iċ-ċerimonja għat tfal minn familji Palestinjani fakru kif huma spiċċaw refuġjati u tilfu arthom.